madar, stickers, screens juru l-lobit. Dan huwa ftit minn dak li ġib magħha it-tazza tad-dinja. Minkejja li issa qegħdin biss fit-tielet jum tat-tazza tad-dinja, l-entużjażmu tal-Maltin diġa huwa kbir għal din il-logħba. Iżda d-deni kompletilha l-lejla meta se ssir il-logħba tant mistennija bejn l-Ingilterra u l-Italja. Tennija kbira l-partitissima tat-tazza tad-dinja l-lejla bejn l-Italja u l-Ingilterra. Logħba mistennija minn ħafna, akkanit u mhumiex. Aħna ġejn għall-Belt Valletta hawnhekk dejn id-dilettanti tal-futbol u ħadna l-kummenti tagħhom dwar din il-logħba. Il-logħba tal-lejla fejn se tkun tissegwija? Id-dar, id-dar. Il-logħba tard, nara mid-dar, nara ma' tfal id-dar. Issa segwija. Nafs il-lejla. Yes, I will. If I have time because I've been studying, I'll try to watch it. Sussanna ma nafx għandna nippjana għajna u sabi biex ngħidlek id-dritt. Il-pronostiku tiegħek kif taħseb li ħajkun ir-riżultat? 2-2 ngħid, tal-ewwel hemm supporti Italjani. 2-1 l-Italja. Jalla jkun favorina ma m'diex tagħmu. Favur min? Ingilterra. I think that Italy will probably beat England because Italy in the past years they've been quite good. Probably draw. L-Italja ma jibdew xtajab u l-Ingliżi mhux daqshekk b'saħħithom. Either I went for Italy or a draw. Insomma l-Italja ġibi jibdew ġani l-soku dejjem qed jalabu l-Italja. Il-logħba se tkun qed tintlab f'nofs il-lejl ħin lokali. Minkejja l-ħin kemm xejn antipatku, żgur li ħafna se jkunu qed isegwu din il-logħba. Wħud minnhom jażlu li jseguha mid-dar. Oħrajn jażlu li jseguha fuq xi wieħed mill-big screens li ġew armati f'numru ta' postijiet madwar Malta għal din il-festa tal-futbol tant mistennija. Il-logħba tal-lejla ġib fit-tmiema stennija ta' 24 sena. Huwa daqshekk li l-Italja u l-Ingilterra ilhom ma jiltaqgħu f'logħba tal-futbol tat-tazza tad-dinja. Dakinhar l-Italja kienet elbet lil Ingilterra. L-Italja kienet repet ukoll il-logħba kontra l-Ingilterra fil-kwarti tal-finali tal-Euro 2012. Fil-fatt skont l-aħħar spekulazzjonijiet qed jingħad li għal din il-logħba l-Ingilterra trid tpatti għat-telfa li kellha kontra l-Italja fl-Euro 2012. Ta' min jgħid li skont il-fekruna li issa saret magħrufa l-pronostiċi tagħha qabel il-logħba tat-tazza tad-dinja l-Ingilterra se tkun ir-rebieħa. Mhux tal-istess fehma Nikol Pappagall li din id-darba għażel lill-Azzurri. Nistennew u naraw.